Quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi l-4 filgħaxija, id-deputat Nazzjonalista Claudio Grech li kien jieħu ħsieb il-kampanja elettorali personali ta' Austin Gatt iddikjara li ma kienx jaf min hu George Farrugia. L-ewwel nett, inti l-George Farrugia fix-xogħol tiegħek bħala kap tas-segretarjat jew qabel bħala policy officer kont tafu? Le. Farrugia huwa n-negozjant taż-żejt li ħall-proklama b'rabta mal-iskandlu taż-żejt u li tul iż-żmien ġieli anke ta' donazzjonijiet lill-esponenti tal-Partit Nazzjonalista. Saħaq li qatt ma bagħtlu xi email u qatt ma kien preżenti fl-istess laqgħa miegħu fi żmien meta kienu qed isiru l-irregolaritajiet fix-xiri tal-fjuwil mill-korporazzjoni Malta. George Farrugia ġieli kkomunikajt miegħu permezz ta' emails fuq materji ta' xogħol? Le. George Farrugia ġieli organizza laqat tekniċi u inti kont preżenti f'dawn il-laqat? Le. Iżda meta mistoqsija l-iktar minn darba dwar kif kien possibbli li Grech ma kienx jaf lil George Farrugia li huwa figura rinomata fl-istess distrett li tiegħu huwa deputat, Claudio Grech infixkel qal li ltaqa' ma' Farrugia darba fl-2012. Inti l-Sur George Farrugia qabel skatta dan kollu kont taf minnu? Le. Jiena il-sur biex to come to the point mill-ewwel, is-Sur George Farrugia f'ħajti kellimtu darba fi 2012. Madankollu Grech baqa' jiġħad li kellu komunikazzjoni oħra ma' Farrugia. Tramite inti, qatt ma talab appuntament. Jiena jekk talab lili ma niftakarx. Jekk talab lili ma niftakarx. Jiena jidir li le, pero jiena jidir li le, pero jiena ma niftakarx. Pero għatlek kategoriku, pero jidir li le, ġifieri kważi ngħidlek li 100% le. Fil-perjodu li fih sar l-iskandlu tax-xiri taż-żejt fl-Malta, waħda mill-korporazzjonijiet li kienet tifforma parti mid-dekasteru ta' Austin Gatt, Claudio Grech kien maħtur bħala l-konsulent personali ta' Gatt bħala position of trust.